l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech waħħal f'dawk li sejjaħ bħala komplikazzjonijiet f'Merija meta mistoqsi dwar il-ksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti mill-Partit Nazzjonalista. Fil-programm is-Sibt filgħodu komplet il-kwistjoni li kemm ilu Bernard Grech Kap, il-Partit Nazzjonalista għadu ma ressaqx rapport tal-kontijiet finanzjari u rapport tad-donazzjonijiet li jiddaħħal ta' sena sħiħa. Fil-fatt sar magħruf li l-partit ta' Bernard Grech ilu sentejn jinjora l-Kummissjoni Elettorali li ġibditu l-attenzjoni għal 5 darbiet, iżda l-Partit Nazzjonalista baqa' jikser il-liġi. Kun hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi jkunu ħmerija ta' ġifieri li inti jkollok bżonn awditur u ma ssibx awditur. Dwar din id-dikjarazzjoni l-preżentatur staqsih kif jista' jkun partit politiku ma jistax isib awditur u Bernard Grech wieġeb hekk. Ma l-awditur naġin għaw daqsdaw firms ta' awdituri, ġifieri awdituri li jażlu li ma jaħdmux. Jo għax jinkwetaw li se jsibu. Le għax inti tapprezza illi anke kull min imisma' l-politika b'xi mod ikollu aktar responsabiltajiet fil-fatt. Naħseb dik hija waħda mill-iktar saħħtiet illi qed isseħħ fil-politika. U mifhum iżda li fil-fatt wara anki bosta riżenji fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fejn għamel żmien lanqas kaxxir ma kellu u diffiċli xi ħadd jitfa' ismu mat-taħwit li hemm fil-Partit Nazzjonalista li dwaru Grech reġa' semma li hemm id-dejn. Intant fuq il-programm il-kap tal-Oppożizzjoni kompla jattakka lil min jaqta' deċiżjonijiet kontrih jew li ma jdoqqulux. B'ġimgħa li sar magħruf li anke tilef il-maġġoranza assoluta tal-ilmenti kontra x-Xandir Nazzjonali meta ħal każijiet quddiem l-awtorità tax-Xandir, illum infex jerġa' jattakka l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Kollok gowler tajjeb ħalli għaxar blanen għaddejjun jisalva wieħed ma jfissirx li jagħmel xogħlu. F'intervista ta' madwar nofsija mbagħad Grech kompla jitlob għal riżenji u bir-retorika kontra min ma jaqbilx miegħu.